Kiku ma kienx għalih u kifu kollu ħrajn ma konniex nafu x'ġara fl-istituti tal-Knisja. Magħna fl-istudio biex jitkellem dwar x'qed jiġri llum, Lawrence Grech. Lawrence Grech, ningrasjak tal-li ġejt fl-studio, inti tista' tgħid sinonimu mal-suġġett mhux antipatku, mhux ta' dwejjaq, ikrah ta' abbuż minn membri tal-kleru fl-istitut, fl-istitut partikolari tal-Knisja. Kieku ma kienx għalik u għan nies oħra sħabek illum. Kieku ma konniex nafu b'daw l-affarijiet u kieku inti ma komplejtx titkellem u tinsisti kieku ma konniex nafu x'ġara ma ġarax. Illum qiegħed imma f'sali pit-toroq tista' tgħid. Inti ħriġ tonqok, ġejt tista' tgħid ingħatajt ir-raġun mill-Qorti ta' Malta, mill-Qrati, ingħatajt ir-raġun mill-pubbliku, mill-medja, eċetera, eċetera, imma l-Knisja issa ma tridx tilqa jew ma tridx tipprova tikkompensa jew tifhimkom għat-talbit tagħkom. X'inhi r-reazzjoni tiegħek għal dakollu? Ara, għalija l-Knisja qiegħda tagħmel l-istess bħalma kif ilat 2000 sena tippritka fuq Pilatu. Qabdet u ħaslet idea. Fimt għalija mhix raġuni u mhix sodisfatt bekk jien. Meta tgħid m'inti sodisfatt bekk? Inti x'qed tistenna li tgħid l-Knisja? X'qed tistenna li tagħti lili kull sħabek? Aħna li rrid jiena l-Knisja mhux stednitna għalkemm il-drabi u apologija, issa rridu noħolqu kompromess aħna u l-xismu u l-Knisja. Rridu issa li ġustizzja saret. Issa aħna rridu niġu stmati bħalma ġew stmati barra minn Malta. Aħna speċjali. Ejjien nitkellmu ċar, ejjien nitkellmu ċar. Meta titkellmu intom tidu tiġu stmati bħalma ġew stmati nies barra, qed titkellmu fuq kumpens finanzjarju. Dal-kumpens finanzjarju huwa realistiku, huwa xi ħaġa li taħsbu li l-Knisja tista' tilqa' jew xi ħaġa fenomenali li l-Knisja ma tistax tilqa', ma tistax realistikament tipprovdi lilkom. Dik hija xi ħaġa reali kif l-Knisja tad-dinja kollha hija Knisja waħda. Tibda mill-Vatikan u batanda il-firat tagħha, kollha ġifieri kulħadd patta taħsara li jagħmel, ma u jidilna li l-Knisja għandha tagħmel hekk. Ejja nkunu ċari. Jiena naħseb li qed jiġri huwa li intom qed itolbu kumpens. U hemm setturi mill-pubbliku qed jgħidu ma daw kemm qed jitolbu, kemm iridu, kemm iridu. Dak li qed tgħidu intom, ġifieri l-Knisja laqas waslet biex tiddiskuti il-kumpens, laqas offritilkom kumpens, jew dak li qed titolbu huwa ferm wis minn li tista' tagħti. Anika, l-verità jiena ħallet f'idej l-avukat u l-avukat tiegħi qatt ma saqsa għal qatt ma taf ċifri, qatt ma saqsa. Kien hemm kompromess bejnietna, joħorġu kuntenti aħna u kuntenti aħna la rridu nagħmlu ħsara Knisja, qas rridu weġġgħu l-Knisja. Biss aħna qatt rridu niġu stmati bħalma ġew barra minn Malta, fimt? Fiex xejn mhux hemm qed nispenna speċjali, imma li taqbad fil-li fl-ewwel laqgħa, fimt? Kien hemm dik il-ħajra li l-isqof prova jagħmel il-dik tiegħu prova għax saqsa li l-avukat għallu nisa nintaqgħu ma tieni stedina u nitkellmu fuq ċifra. F'daqqa waħda d-dar kollox. Nifhimha l-Knisja għalfej jiena għax jekk bil-parijiet tagħha jekk tagħti lilna. Alright, x'inhi l-problema reali? Kemm trid tagħti iktar? Fim, jekk tiftaħ dak it-tapit il-Knisja, kemm reali trid tħallas iktar? Fimt? Fiex titkilmet tgħid, jekk intom tirċievu kumpens finanzjarju, jinfetħu l-irwiefen kollha, jinfetħu l-bibin kollha, u jkun hemm ħadd ieħor li jitlob għall-kumpens finanzjarju. Dik diskussjoni saret ċara u tonda mal-avukat tiegħi fl-ewwel laqgħa. Meta kien hemm l-isqofu kien hemm l-avukat tiegħu. Realistikament inti dik biex problema tiegħek mhux hekk? Il-problema tal-Knisja. Il-problema tal-Knisja jiena ser. Dal-avukat qed tulu dal-diskors jiġifieri l-avukat huwa konxju minn dak kollu jiġifieri. L-avukat kien jagħtemek u jaf kollox. Jaf.
فهمت f'dal-laħar periodu kien hemm ukoll f'dan l-aħħar sentejn kien hemm ukoll ovvjament l-intervent tal-Papa. Kemm hemm inti kont ħa nistaqsik mistoqsija ġifieri il-laqgħa mal-Papa bidlet xi ħaġa minn dakollu jew kienet sempliċement formalità? Ma ifimni, il-laqgħa tal-Papa ġas kienet pressjoni biex aħna parti minn aħna niġu hemm imnuti biex il-Knisja tiġi d-dara ma xorta jiena nemmenu u rajt bajnejja ġifieri xorta l-Knisja rasa ibsa u xorta mhix qed tagħmel li qed jgħid il-Vatikan. Ma dak li qed ipruva nistaqsi, ġifieri il-Vatikan jaqbel ma t-talbit tagħkom jew hija problema tal-Knisja Maltija. Jew il-problema kollha tal-Vatikan. Ċed tipprova nistaqsik hija kieku kien għall-Vatikan biss. Kieku intom taħsbu kontu tilqu, kontu taslu biex ikolkom kumpens, jew fil-każ hija problema tal-Knisja Maltija biss li ma tistax taslu għall-kumpens. Mill-Vatikan, mill-Vatikan nafu li għandna l-ambaxxatur Malti hemmhekk il-Monsinjur Xikluna u talab u saqsa u talab qal l-avukat tiegħi biex għandna dritt tal-kumpens. Fimt, issa li qed jiġri hawn Malta qiegħda żomm idea magħluqa. U meta nitkellmu fuq hawn Malta, għax il-Knisja mhijiex hija istituzzjoni, hemm in-nies ġo fiha, u n-nies għandhom il-moħħ tagħhom, jiddeċiżjoni. Meta nitkellmu fuq il-Knisja, intom kellkom laqgħat ma' l-Arċisqof biss jew kellkom laqgħat ma' nies oħra fil-Knisja. Fil-Knisja ma' l-Isqof kellna, ma' l-Isqof. Ma' top persi, no? U x'inhi s-sensazzjoni jiġri ma' l-Isqof? Jiġri l-Isqof jitkellem u mbagħad ma jiġri xejn? Le, l-Isqof l-ewwel darba laqana u l-ewwel laqgħa li kellna qabel ma' ġil Papa kien laqana u kien hemm wednilu personali meħna xini l-weġġa tagħna u mhijiex għaddejna. Laqas jew stess ma rrid fihom hemm mhijiex għaddejna, fimt u wedna li se jew passi, fim? Mbagħad għamel mill-aħjar milli se taqa' mal-familji tagħna, fimt? U minna parti issemmew il-passizzi. All right? U għamlinna parti ġifieri bil-familji bil-tratti u hekk u da, u mbagħad wara erġa' batalina meta qatat il-15-il sena ħabs bejniethom dawk il-pedofoli, alright? Reġa' u tal-ak apologija u jiena qed l apologija qed l mira għandek qed l-mhux huma qal ma jħossni umiljati jien. Fimt? U reġa' ntqajna miegħu u kien fimt u qalilna l-les li jgħinna. Wara da kollu, inti naħseb u bir-raġun għandek rabja kbira, rabja kbira, ma rabja mhux f'sens rabja, imma ovvjament rabja kaġun ta' dak kollu li ġara. X'fiduċja għandek fil-Knisja, x'fiduċja għandek fil-reliġjon, jibqawlek? X'fiduċja, zero, x'fiduċja. Mela jiena, mela nista' nabda f'xi ħadd li jipprizka mod u jagħmel mod ieħor, jien nista' nabda bniedem li jibes ta' qassis. U raħdejtu minnu jiena mhux qalli ħadd ieħor ta' 13-il sena. Okej, li bes ta' qassis jiġi jabbużana sa' nofsi għu għata raħ jirfa s-sagram, jis jirfa s-sagram id. Matul daw nistin kolla li jintihrix fil-beraħ u tkellin fil-beraħ. Ġowni soħra, u fadlina 3 minuti d-dana ġlu għati għajdu li, ġowni soħra li ma konċ tafum u għallu lek li għaddu minn l-istess esperienza. Ij, ħafna. Għanzi, jina jisni l-ambasċatur fit-triq. Orrajt, jibiġi bida b'isma għaraftek ta' isma għanuħad l-gbitek, verke l kurraċ inti isma għaxina għaddejtek. U kut kun taf, jemminni ta' kut kun taf, xaluli u kemmi kbira il-problema, għastemmen. Laqqastemmen. U ċertu nis għaluli bnis, jo għastisina najduwek, li għeddin f-soċieta naqra olja, tajtu ma daw possibli, jew din ikbudaw. Ġifieri inti taħseb li din il-problema hija mhijiex xi ħaġa iżolata, hemm hija ferm ikbar milli minn. Di hija ferm ikbar u l-kapit tal-Knisja dija fuha. U bekk li naqalqulna l-bibi. Kemm best sibkom tkomplu għaddejjin b'din il-ġlieda? Di, issa mmorru l-qorti, issa mmorru all out il-qorti, jekk ikun hemm bżonn iktar qabel avukati anqabadhom u ma mbagħad mmorru fl-Unjoni Ewropea. Aħna ċittadin mill-Unjoni Ewropea u Malta mhi xejn jiġifieri. Mill-klassi politika. Sibtu understanding għal problemi tagħkom, sibtu understanding f'dak li għandu x'qasem għall-fatt li l-Knisja jisa għandha pedestal differenti minn ħadd ieħor, kieku bil-Malti jien għamel dak li għamel ħadd ieħor, naħseb ma kienx ikolli l-istess forma ta' trattament fil-qorti, m'għandekx dak it-tip ta' sensazzjoni. Le, in-nies jifieri, in-nies barra
Emis għandhom rabja kbira, jgħidu li kieku kont jiena, kieku għamil tekira, jgħidu naw inti, kieku għamil neħlu bil. Il-klassi politika, meta titkellmu, ikolkom feedback mill-klassi politika, mill-politiċi, il-politiċi jifu. Le, int għajna, to be honest, int għajna u nuru soba, u nejnukam, u nejnukam, bat faħam laħad iġlit għaw Malta f'tallim, li kritt xaħġa intri t-tamela, turi wicċek, ma t-iġtoq tajta xiema. Għalfej taħseb da kollu, għalfej taħseb. Għax efimni, jina mill-esperienza tiegħi, kull persuna. Kull persuna li jaw f'dal pajjiż jiġġieled għall-affarijiet tiegħu. Alright? U ħadd mhux se jgħinek ta' xejn. Alright? U ħadd fimt kulħadd tal-interessi tiegħu, għall-interessi il-politiki għandhom siġġuq jiġġieldu għalih. Fimt aħna min aħna? Aħna min aħna biex xi ħadd jitħammeġ. L-aħħar 30 sekonda mod telegrafiku. Meta Lawrence Grech huwa filgħodu. Kapaċi jgħid jiena ħanħseb xi ħaġa oħra, ħanagħmel xi ħaġa oħra, ħanipprova ninsa da kollu, jew din hija xi ħaġa li tibqa' tebba, tibqa' infakkra dejjem f'moħħok kull filgħodu u qabel ma torqod. Ifimni, jiena kapaċi nikkontrolla, xina jiena self-employed, għandi xogħol iżommni biżi ġifieri, lejl u nhar iżommni biżi. Ma meta niġi ċertu nara ċertu pereżempju nara tfal jikbu jew hekk, nibda nġib dak biex għaddejt jiena, ġifieri dik hija xi ħaġa li rrid imut biha bil-Malti. Fimt ġifieri jaħsar hemm m'għadhom ma setax ngħidumiex. Lawrence Grech, nixtieq kellek terħin nawguralkom li għall-inqas dak li huħaqkom tieħduh. Mhux hekk. U li issibu iktar sensittività minn nista madwarkom. Ringrazzjak. Ringrazzjak minn qalb tal-istedina.